F'Għawdex inbena mill-bidunet bastiment ta' madwar 40 piet li se jkun qed jintuża minn sajjied żagħżugħ Malti. Dan innotah il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refolo waqt żjara li għamel Antomna Craft fil-qasam industrijali ta' Xewkija fejn inbniet din l-opra tal-baħar. Dwar dan ħadna reazzjoni ta' Ġimmi Xiberras li huwa veteran fis-sena tal-bini tal-vapuri. Dik inħadmet killa minn Għawdex mill-bidu sal-aħħar ġar forma u din għal-sajt. Għalu wieħed żagħżugħ Malti. Ħadkun killix għandha għaw strumenti killix moderni, mugni ġidda. Il-Ministru Refolo fil-waqt li ra l-proċess ta' kif inbena l-bastiment tena l-importanza ta' din is-sena fejn is-sajjieda Maltin u Għawċin jagħmlu anke użu minn xogħol bl-idejn tan-nies lokali. Hawn il-Ministru saħaq kif il-Gvern se jibqa' jinvesti fil-qasam tas-sajd f'pajjiżna u anke fis-sajjieda nfushom, partikolarment dawk żgħażagħ biex dan ix-xogħol meqjus tradizzjonali ma jintilifx. Investiment massiġġ li qed isir mis-sajjieda Maltin, speċjalment ukoll miż-żgħażagħ u dan wara kollox juri id-determinazzjoni u impenn u kuraġġ li għandhom is-sajjieda Għawċin u Maltin. Aħna bħala Ministeru kommessi li nkomplu ngħinu dan is-settur sabiex nagħmluh iktar sostenibbli.